Tard is-sibt fil-għaxija membri tas-CPD irnexxilhom jikkontrollaw nar li żviluppa fil-fera tal-Bank of Valletta f'Ħażebbuġ. Fil-post, apart il-ħaddiema mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili waslu wkoll il-Pulizija li għalqu l-pjazza. Immedjatament il-pumpieri bdew b'ħidma delikata biex jintfew in-nirien. Jidher li s-sitwazzjoni ġiet ikkontrollata f'temp ta' ftit sigħat u ma kienu rrapportati ebda persuni feruti. Il-Pulizija għaddejjin bl-investigazzjonijiet sabiex jiddeterminaw x'ikkawża dawn in-nirien. Is-servizzi tal-emerġenza ġew msejħa fiċ-ċirkewwa wara rapport li buha d-das intilef waqt li kien fl-inħawi. Madankollu, fil-post marru minnu fih is-CPD, uffiċjali tal-Pulizija u anka tim mediku u ambulanza sabiex jibdew operazzjoni delikata. Iżda mal-wasla tal-Pulizija irriżulta li dan ir-rapport kien wieħed fin-negattiv. Dan kif kelliem mal-Pulizija spjega lil din il-Kamra tal-Aħbarijiet li l-buha d-dasa li kienu it-tnejn flimkien fil-baħar telgħu minn żewġ postijiet differenti għal fuq l-art u għal daqstant wieħed minnhom allarma ruħu. Fortunatament ħadd ma weġġa f'dan l-inċident li seħħ fiċ-ċirkewwa għal ħabta ta' 3:15 ta' wara nofsinhar.